what you want. I traveled to Lourdes, France, and spoke with Sister Vanya Bonallo, an Augustinian nun who helped organize a voluntary venture for a group of youths aged 15 to 19. I also spoke with some of the volunteers who shared their experience. Propjament jien ġejt biex inġib grupp ta' 10 żgħażagħ illi xtaqu ħafna jagħmlu volontarjat, esperjenza ta' volontarjat, u ma' żgħażagħ teenagers allura esperjenzi qawwija ta' missjoni mhumiex adattati għaliex aħna dejjem nissuġġerixxu li jkunu ikbar minn 18-il sena, però din l-esperjenza seta' tkun ħafna adattata lihom u għalhekk ġejta u għalhekk ġewwa biex jagħmlu esperjenza ta' volontarjat. Jitkellmu huma fis-sens li huma żgħażagħ u ġveru huma jridu jitkellmu first hand experience. Pereżempju Francesca, x'hekk Lourdes in ġenerali kif laqti? Tok ħafna l-atmosfera li hemm ta' paċi u hekk u skiet u silenzju u ġabra. Anka hemm ħafna nies imma ġabra bejn kulħadd qisha, la volja kulħadd postijiet differenti u lingwi differenti imma fidi waħda ta' kif. U jgħidlek ukoll l-ammont ta' żgħażagħ li ssib hemmhekk jgħinu u volontira u jieħdu ħsieb il-morda, jniżluhom Lourdes. Impressjonanti ħafna l-ammont kbir ta' żgħażagħ minn kull nazzjonalità li tarhom għaddejjin ferħanin. U jagħmlu issu minn qalbhom mhux sfurzat, ma tarhom jitqu u jiċċaqtaw magħhom ukoll mal-borda ma jibqgħux tipo distakkati minnhom ġest biex jagħmlu x-xogħol hekk. Jitfgħu qalbhom fiha. Ġanet, impressjonanti. Mela naħseb jiena l-iktar ħaġa l-impressjonatni l-fatt li tara nies b'diżabilità qawwija jew ta' kull età u dik id-daħqa jekk dejjem ikunu ferħanin, dejjem pożittivi u l-fatt li tajt jien vera għandi ħajja qiegħda tajba. U naħseb ħaġa l-impressjonatni wkoll il-fatt li tara nies minn kull reliġjon differenti kollha f'daqqa jiġu f'post li suppost tal-fidi kattolika biss, qed xi ħaġa sabiħa ħafna. Il-volontarjat, l-esperjenza tal-volontarjat, x'isret għalik, x'se tieħu miegħek lura? Kienet esperjenza sabiħa ħafna għanet. U minn din l-esperjenza tallimt li in-naqra li tajna aħna nħoss li rċivejna ħafna aktar u ferraħna n-nies b'affarijiet sempliċi ħafna. Hija esperjenza niftakarha dejjem u daw l-affarijiet taf kif li innutajna jew hekk pereżempju kif qalet Ġanet dik id-daħka naħseb li mmorru lura Malta bihom u nibqgħu nużawhom kuljum. Mela bħala biżgħat naħseb kulħadd beda jibżax isu ħadd ma kien jaf eżatt ta' xi ġdieħed. Imma irranġajna b'xi mod jew ieħor u pereżempju jiena kelli ħafna xogħol fil-kċina u kmamer ġifier ma kien affarijiet żaru ma nix affarijiet kbar esaġerat. Bħala biżgħat ippruvajna nelbuhom bħala tim billi ppreparajna sew. Għamilna sena u naħseb sena 7 xhur xi ħaġa hekk. Niltaqgħu għalkemm mhux spiss ħabba l-eżamijiet u l-istudju ma niltaqgħu frekwentament mhux ħażin. Investejna fit-teamwork, investejna fi group dynamics, investejna wkoll f'xi ftit talb ukoll li kien importanti u forsi esperjenza unika kienet ukoll meta morna f'post, morna f'dar tal-irtiri li minn hawn ringrazzjahom pubblikament li laqgħuna u iż-żgħażagħ għamlu xogħol ta' volontarjat biex ikunu preparati mhux jiġu u forsi ma jkunux jafu fil-fatt li nithom ħafna. U nemmen ħafna li kull tip ta' volontarjat f'isem Ġesu ma jiex ikun avventura, għax bla preparazzjoni u mingħajr follow-up tispiċċa avventura, iva jsir ħafna ġid nemmen. Imma mbagħad ma jħallix xi ħaġa minn ġewwa, ikun xi ħaġa forsi tibqa' naqra iktar fuq barra. Mentri meta għandek preparazzjoni tajba, daw iż-żgħażagħ li tant daħlu fiha minn qabel, ridu jippreparaw minn qabel u batew biex forsi ikollhom ftit iktar funds, il-fundraising ma kienx ħafif. Anka li issa ħanamlu follow-up, allura inti mhux ġast ġejt tfajt l-esperjenza ħatta u telqet għax issa mmorru lura u ħafna ġenn u forsi nieħdu pjaċir il-baħar u forsi paċevil u t-tir marriħ, le ma t-tirx marriħ għax se niltaqgħu, naraw eżattament x'ħadna u forsi nħajru lil ħaddieħor ġvera ġifieri nemmen li se tibqa' f'ħajjithom. What you want?